Id-deputat Franco De Bono jgħid li huwa kien konxju sa mill-bidunet tal-leġislatura li l-membri tal-Kabinett kienu qegħdin jieħdu deċiżjonijiet ħżiena u dan irrifletta ruħu fid-disfatta kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2009. Madankollu jgħid li dak iż-żmien qatt ma tkellem fil-pubbliku u beda jitkellem fil-pubbliku biss meta dak li kien jgħid internament beda jkun injorat. Dan huwa dak li mhux jifhmu dawk li qed jikkritikawni, saħaq Franco De Bono. De Bono qal li r-reazzjoni tal-backbenchers tan-naħa tal-Gvern irridu jkunu kkunsidrati fid-dawl ta' dak li jwettqu l-Ministri. Il-kwistjoni ta' żieda tal-500 € fil-ġimgħa sa mill-bidu nedħol tensjoni kbira bejn il-backbenchers u l-Ministri għaliex il-Kabinet iddeċida minn wara dar kulħadd. Franco De Bono qal li din il-kwistjoni iwrid kif il-backbenchers kellhom jappoġġjawh b'mod awtomatiku fuq iż-żieda li l-Prim Ministru u l-Ministri taw lilhom infushom minn wara dar kulħadd. Tkellem ukoll dwar kif ironikament il-proposti għal uħud mill-iktar riformi importanti qed jiġu min-naħa tal-backbench. Għalhekk il-Prim Ministru huwa fid-dover li jara illi min ma jwettaqx dak li jkun responsabbli għalih jiġi mġiegħel jirreżenja. De Bono qal li huwa jrid jara parlament iktar qawwi, rati iktar effiċjenti u istituzzjonijiet tal-istat iktar b'saħħithom. Żied li bħala kandidat xtaq jagħti ħafna għal 10 snin sħaħ, iżda waqt li kandidati oħra bħal Tonio Fenek dak iż-żmien kienu jingħataw ħafna spazju mhux l-istess sar miegħu. Waqt li qal xi kuntatti bejn il-Partit Nazzjonalista u bejnu kien hemm saħaq li mal-Prim Ministru ilu ma jkollu kuntatt għal dawn l-aħħar ġimagħtejn. Il-pożizzjoni tiegħi tibqa' dik li kienet mill-bidunet. Il-Prim Ministru jew il-klikka li hija responsabbli għal dak li ninsabu fih iridu jirreżenjaw, sostna Franco De Bono.